Fl-istess ħin li l-Ministri tal-Gvern kienu qegħdin iħabbru miżura li se tibdel għall-aħjar ħajjet pazjenti li ilhom jistennew appuntament tal-MRI minn żmien Gvern Nazzjonalista, Simon Busuttil kienet iżur sptar f'Taslima. Sptar fejn se jibdew isiru dawn it-testijiet. Għalkemm Busuttil qal li din hija miżura pożittiva, żied jgħidlek. Il-Gvern seta jagħmel ferm u ferm aktar aħjar milli jagħmel. Intant, anke jekk bħal pazjenti tal-MRI hemm eluf ta' pazjenti li ilhom fuq il-listi ta' stennija snin minn żmien amministrazzjoni preċedenti, Busuttil għalhekk. Aħna gburin ferm b'dak illi irnexxielna nagħmlu fis-settur tas-saħħa. Intant, Busuttil ma weġibx mistoqsijiet dwar din l-inizjattiva l-Gvern għaliex meta kien l-isptar St. James qal li ma kienx hemm ħin għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Bir-raġuni li ngħatat kienet li l-kap tal-Oppożizzjoni ma kellux ħin għal mistoqsijiet, skont kellim għall-Oppożizzjoni. Iżda Simon Busuttil dam aktar minn nofsija sakemm ħareġ u daħal fil-vettura tiegħu. Viżibilment skomdu huwa baqa' ma kellimx lill-ġurnalisti. Tal-Oppożizzjoni, sta nsaqsik mistoqsija jekk jogħġbok.